Mhux l-ewwel darba li fit-talb tal-Knisja jew waqt xi omelija nisimgħu kliem bħal dan Sawm u ċaħda. Nassoċjaw ħafna drabi mar-Randan u hekk hu għax hemm anki ċerti ġranet fir-Randan fejn il-Knisja issejħilna biex insumu, biex niċħdu lilna nfusna. Imma x'inhu dan is-sawm? Is-sawm huwa li inti tagħmel dieta, li inti ma tikolx xi ħaġa li forsi tħobb tiekol jew tixrob xi ħaġa jew xi ħaġa li tħobb tagħmel ma tagħmilix. X'inhu huwa s-sawm propjament? Is-sawm jekk nieħdu biss fuq dan il-livell li għandni kemm semmejt, inkunu qegħdin nitilfu verament is-sens veru tiegħu. Għaliex is-sawm u inti tista' ssum mhux biss minn xi ħaġa tal-ikel jew tax-xorb, imma tista' pereżempju ssum jekk inti pereżempju tħobb tara programm sabiħ, programm tajjeb u tgħid tara ħalli ma naraħx illum. Avolju huwa ħaġa tajba, ma tgħid ħalli niċċaħħad minnu. Jew pereżempju nixtieq inkellem lil xi ħadd malajr. Imbagħad ngħid imma di mhux ħaġa urġenti, nista' ngħidlu jew ngħidilha iktar tard. Hemmhekk qiegħed ukoll niċċaħħad, qiegħed insum. U hemm ħafna affarijiet li nistgħu nsumu minnhom u kulħadd jara hu x'jista' jagħmel skont is-sitwazzjoni li jinsab fiha. Imma s-sawm għaliex is-sawm? Is-sawm huwa opportunità biex aħna inħaddmu tajjeb il-libertà li biha żejjinna Alla. Għaliex kien l-ewwel dnub tal-bniedem u x'inhu kull dnub? Id-dnub kemm l-dnub tal-bidunet li nsibu fil-Ġenesi kap 3, aħna nsejħu l-dnub ta' Adam u Eva. Imma kull dnub x'inhu huwa? Huwa abbuż, jiġifieri użu ħażin mill-libertà li biha żejjinna Alla. Allura meta jiena nsum, meta jiena niċċaħħad minn xi ħaġa qiegħed ngħid lili nnifsi. Qiegħed inrażżan lili nnifsi biex nidra f'mumenti oħrajn tal-ġurnata, f'mumenti oħra ta' ħajti, nażel lil Alla. U allura is-sawm nerġa' ngħid li wieħed ma jixrobx ikun forsi naqra bilaċċ jew jiekol xi ħaġa mhux fħina. Anki jekk tagħmilha, ipprova ra s-sens tagħha. Tgħid tara jiena b'dan l-eżerċizzju żgħir jew mara daħal messaġġ u ma rajtux mill-ewwel fuq il-mowbajl tiegħi. Imma jekk jiena qed niċċaħħad minn din ħaġa, qiegħed nikber fil-libertà tiegħi. Naf nuża aħjar il-libertà tiegħi biex f'affarijiet ikbar, f'affarijiet iktar importanti, jiena nkun kapaċi nażel lil Alla u mhux lili nnifsi. Nażel li nħobb, mhux biss lil Alla ma anke lill-proxmu tiegħi, nażel li naħfer u mhux inwebbes qalbi. U nistgħu nkomplu sejrin hekk mela kull sawma, kull ċaħda hija opportunità biex jiena ngħid le lili nnifsi. Mhux biex insawwat lili nnifsi, imma biex jiena nkun iktar qrib ta' Alla. Nażel dak li Alla irid minni. Dan huwa il-veru sawm.